Grazzi tal-li ġejtu għal din it-taħdita ta' Gilbert Kalleja mis-sensiela ta' Dipartiment tal-Malti fuq it-tradizzjoni orali. Nixtieq nirringrazzja minn qalbi lil Gilbert tal-li aċċetta l-istedina tagħna u lill-Sinjuri Antwana Abela, kaptan tal-Lancia Joan of Arc, u lil Giuseppe Abela, it-tnejn marafin bħala tal-Glawdu, tal-li sabu l-ħin biex ikunu magħna llejla u jkellmuna. Grazzi wkoll tal-li dejjem ġibtu lil Gilbert lura l-art qawwi u skieħ minkejja li hu fanfru. Issa dħalna fir-raba' sena ta' dan il-proġett u irnexxinna nibnu arkivju ta' filmati ta' taħdidiet, diskussjonijiet, intervisti u bibliografiji li huma miftuħin għal kulħadd mill-kumdità ta' daru. Permezz tal-proġett qed inqanqlu interess fost gruppi speċifiċi bħal dawk li jħobbu ngħidu aħna l-burdjar, jew l-asafar, jew is-snajja, u fil-pubbliku ġenerali li jinteressa ruħu fil-wirt mitkellem qadim u ħaj tagħna. Jekk iżuru tradizzjoniorali.org u l-istazzjon tal-Università ta' Malta fuq YouTube, issibu l-materjali qed nirreferi għalih. Imma fuq kollox qed inqanqlu interess f'riċerkaturi minn oqsma differenti ħafna, mhux bil-fors mill-qasam tal-lingwa u tal-letteratura Maltija, li bil-ħidma tagħhom bħal dik ta' Gilbert Kalleja qed jagħtuna għarfien aħjar tal-kultura tagħna li mhix xi monument fiss, xi oġġett maqful wara l-ħġieġ f'mużew, imma hija esperjenza ħajja li l-ħin kollu tiġġedded. Gilbert se jitkellem fuq l-esperjenza tiegħu bħala riċerkatur, bħala bniedem li sissa fuq medda sa' 6 snin ħareġ fuq 120 sajda u qatta 960 siegħa fuq il-baħar. Gilbert jgħid li ħa 7,800 ritratt, imma serħu raskom li mhux se jrimumna kollha il-lejla. U forsi mhux veru li ħadhom kollha wara kollha. Jista' jkun li din it-taħdita se tiddisappunta lil dawk fostkom li ġew biex jisimgħu it-terminoloġija tas-sajda xlukkajri bil-Malti. L-iskop ta' Gilbert mhux li jitkellem fuq hekk. Ħafna mill-kelliema li nistiednu biex jagħmlu taħdita f'din is-sensiela jwissuna li mhumiex esperti tal-Malti. Imma dan il-proġett fuq it-tradizzjoni orali huwa importanti propju għaliex għalina fid-Dipartiment tal-Malti tal-Università u appunta riferiment għal inizjattivi ta' riċerka foqsma differenti bħal mu il-qasam illi jagħmel ir-riċerka tiegħu fih Gilbert Kalleja. Il-preżentazzjoni ta' Gilbert se tibda b'filmat mill-isbaħ li mill-ewwel li daħħalna fid-dinja li daħal fiha r-riċerkatur. Għalija film li għanqal kuluri, sensazzjonijiet u emozzjonijiet mhux tas-soltu. Kull xena, kull inkwadratura. Film li mill-ewwel jisfida l-immaġinarju tas-sajjieda li jpinġi lino b'sajla fir-rakkonti mill-isbaħ tiegħu il-baħar rasu qiebsa. Imma li fihom għax huma rakkonti fi ktieb tiddomina l-kelma, hawnhekk mhux se tiddomina l-kelma. Waqt li hawnhekk jiddomina s-skiet, jiddominaw l-inġenji, tiddomina l-fiżiċità tad-dirajni leqqu taħt il-fanali. For you, you should be by station by 2200. استلهم جاهز يهد برقة جاهز جاهز.
għadu l-vapur ta' qrib, raw. Supposta ta' għadu Christmas, imma jgħra ta' qrib li melli nduru mbagħad. Tola għawek fejnek, ta' dawn isfar il-prewe. Grazzi kbira l-lum tmur lill-Antwan u lill-Giuseppi u l-Judith li qiegħda magħhom tal-paċenzja. Hija l-ewwel darba li ħanippreżenta l-proġett fil-preżenza tagħhom, jiġifieri prexerija mhux doppja. Però ovvjament li kieku mhux għalihom għall-mod kif laqgħuni u għall-mod kif aċċettaw li nitla' fuq il-lanċa mingħajr ma kienu jafuni qabel. U jaċċettaw li naħdem magħhom u jissapportu l-ħafna mistoqsijiet li saqsejt. U l-ħafna ċuċati li għamilt, kieku ma jeżistix dan il-proġett. U grazzi, hija l-ewwel darba li nista' nurikom apprezzament pubbliku. Illum li ħanitkellem kif qal tajjeb Adrian mhuwiex biss fuq il-lingwaġġ, jew iktar minn hekk ngħid mhux fuq il-kelma ħanitkellem dwar dak kollu li jdur mal-kelma. Il-mod kif inġibu ruħna, il-mod li fih isir it-taħdid, l-ispazju li fih isir it-taħdid li huwa importanti ħafna. F'dal każ għandna l-lanċa m'għandna wkoll lil-Marsa Xlok, u Marsa Xlok ħafna drabi qiegħed ukoll fuq il-lanċa għala għax għandna n-nies li ġejjin minn Marsa Xlok, jiġifieri hemm anke sens ta' komunità. Hemm anke sens ta' komunità fil-fatt li ħafna min-nies li ħadmu mal-Glawdu ix-Xieħ, jiġifieri li jiġi Missier Giuseppi, tajjeb infakkar li din hija lanċa li ilha tintiret fuq 3 ġenerazzjonijiet, jiġifieri l-lanċa għandha ftit iktar minn 50 sena issa. Kmisser żball 54. 54 sena ħatalaqhom. Allura hemm din l-istorja tan nies li ħadmu fuq il-lanċa li taw ruħ lil din il-lanċa li naħseb li hija importanti wkoll. Il-mistoqsija li nsaqsi li l-nifsi ħafna drabi hija kif bħala fotografu jew bħala filmmaker jew bħala dokumentarist nista' ninterpreta din l-istorja kollha fix-xogħol tiegħi. U risposta m'għandix, u ma naħsibx li qatt ħajkolli. Però mod wieħed kif nista' indur ma' dil-problema, jew tal-inqas kif inħoss li nista' ndur ma' dil-problema hija billi nipprova nwassal kemm jista' jkun l-esperjenza tiegħi personali. Ma nista' nitkellem qatt f'isem ħaddieħor u naħseb hemmhekk fejn l-iżball ngħidulu żball for lack of better word, imma id-diffikultà li għandi b'dokumentarji tradizzjonali hija li qed jitkellmu dejjem f'isem ħaddieħor. Filwaqt li il-punt ta' tluq tiegħi huwa dejjem qed nipprova nitlaq minn dak li qed jgħidulna s-sajjieda biex noħloq ir-rappreżentazzjoni tagħhom. B'xi mod jew ieħor jiena qiegħed hemmhekk biss bħala għajnuna bħala tekniku biex inwassal dak li jixtiequ jgħidu lill-pubbliku. Kienet għażla tagħhom li jsir dokumentarju żgur li le, però la darba kien sar dan in-negozjat bejni u bejnhom, la darba kien sar dal-ftehim u qbilna li jiena b'xi mod jew ieħor nitkellem f'isimhom, imma jiena kull ma jiena il-ħalq ta' daw in-nies jew l-għajnejn ta' daw in-nies huma li ħafna drabi qed jissuġġerixxu x'isir jew kif isir u qed jissuġġerixxu mhux neċessarjament bil-kliem imma wkoll bl-attitudni ta' kif iġibu ruħhom lejja. U dik inħoss li hija l-iktar ħaġa kruċjali fix-xogħol tiegħi. X'kont qed ngħid? Li ħanagħmel allura llum huwa ħanitlaq minn x'ħantikom ftit sfond tax-xogħol li għamilt qabel biex tifhmu anke minn fejn ġej jiena bħala
bħala fotografu. Mbagħad nasal għax-xogħol li għamilt fuq il-lanċa. Fuq il-lanċa jisimha l-Joan of Arc, 42 ton, 42 piet? 45 piet li fuqha jkollha ħafna rkabtu, jkollha xibka, jkollha ħbula, jiġifieri l-ispazju diġà jiġi ristret ħafna. U ma ninsewx li hija lanċa tas-sajd li tagħmel sajda bil-lejl. Allura id-diffikultajiet u l-isfidi li jkollok bħala fotografer jiżdiedu. Jiżdiedu wkoll l-isfidi meta inti tqis li qed fuq il-baħar. Allura ħin kollu qed titbandal. U dak kollu li b'xi mod jew ieħor pruvajt anke nagħti spunti jew f'dan il-film li urejtkom. Ħanibda bir-ritratti jew ħanibda billi ngħid xi ħaġa dwar l-esperjenza tiegħi. L-esperjenza tiegħi mhijiex biss storja, mhijiex biss rakkont fejn tibda għandek il-punt ta' tluq, għandek il-climax fin-nofs u mbagħad għandek it-tmiem. L-istorja hija ħafna iktar komplikata. Issa ma nistax inċaqlaq idea. Qed tisimgħuni aħjar hekk? Okay. L-istorja hija ħafna iktar komplikati minn bidu, ċentru u tmiem. Hija ħafna iktar miftuħa għala għax l-esperjenzi tagħna, anke l-esperjenzi tiegħi di riċerka li b'xi mod jew ieħor issa dħalna fis-7 sena. Jiġifieri l-esperjenza tiegħi man-nies huma mhijiex biss esperjenza mort rajta u ġarrabta, però hija wkoll esperjenza mifruxa fuq tul ta' żmien. U bħal kollox fuq tul ta' żmien inti għandek iċ-ċans biex toħloq relazzjonijiet li huma pjuttost importanti, toħloq relazzjonijiet li huma ħafna iktar komplikati jew ħafna iktar komplessi minn sempliċement iltqajna tkellimna 5 minuti u tlaqt il-barra u ħanurikom ritratti fejn kelli bżonn noħodhom ta' malajl u kelli noħroġ mis-sitwazzjoni. Jiġifieri din ir-rabta bejni bħala riċerkatur, bħala fotografu għed li trid, ma nafx, bniedem b'kamera ma tagħmilix differenza kif tirreferi għalija, però din ir-rabta tiegħi jew il-passaġġ tiegħi tul iż-żmien u l-esperjenza li tibni u r-relazzjonijiet li tibni matul dawn iż-żmien huma importanti ħafna. Okay? Ħanitkellem tul it-taħdida tiegħi ħanitkellem dwar ir-rabta bejn ir-rakkont, l-awtur u s-sensi. Okay? Il-lingwaġġ allura huwa lingwaġġ li jifrex lil mill-kelma, jifrex lil f'sens viżiv, f'sens ta' ħsejjes, f'sens ta' kif nista' nissuġġerixxi anke pereżempju l-idea tal-ilma, kif nista' nissuġġerixxi l-idea ta' ksieħ jew ta' sħana, kif nista' nissuġġerixxi jew ninterpreta l-ħsejjes tal-magna li pereżempju idea stramba tal-magna jew esperjenza stramba tal-ħsejjes tal-magna kienu li fl-ewwel sena kienu ħajġennuni. It-tieni, it-tielet u l-istaġuni ta' wara qas tibqa' tismagħhom għala għax isiru parti minnek b'xi mod ieħor, isiru parti mill-esperjenza. U dik hija importanti ħafna. Kif ħanorbot il-lingwaġġ jew dak kollu li qed ngħid mal-awdjoviżiv, ma ninsewx li l-awdjoviżiv l-editing tiegħu isir fuq linja ta' ħin. Jiġifieri jekk hemm sens ta' ritmu, jekk hemm pawża, daw kollha jieħdu sinifikat partikolari ħafna. Jekk innotajtu waqt il-film pereżempju, waqqaft il-kamera fuq dak ir-raġel motti rieqed fil-pruwa. Hemmhekk qiegħed nirreferi direttament għal film etnografiku fejn essenzjalment li jagħmlu huwa iħallu l-kamera għaddejja għal dak li qed jiġri. U spunti jekk li bdejt nieħu mill-film etnografiku. Għalissa issa nerġa' niġi għall-idea ta' rappreżentazzjoni u l-problematika li hemm marbuta ma' rappreżentazzjoni. Dak kif qed l-ewwel jiena qed nitkellem għal ħaddieħor dejjem.
jew qed inservi bħala il-fom ta' ħaddieħor. U dik tista' tkun problematika ħafna, speċjalment jekk jiena m'iniex ġej la minn familja ta' sajjieda, la minn training ta' sajjied, la minn marsa xlok. Jiġifieri daw in-nuqqasijiet tiegħi kollha ħajrriflettu fir-rappreżentazzjoni tiegħi jekk ir-rappreżentazzjoni tiegħi tkun waħda bbażata fuq pereżempju ħin qasir ħafna. Ħammur ftit lura fi żmien u nurikom ftit eżempji ta' xi xogħlijiet li għamilt qabel. Dan kien proġett li għamilt il-Mandraċċ il-Belt, kont immur il-proġett domt nieħu ritratti la naf 3 snin laqas 5 snin. U ma nafx għal sempliċi raġuni li kien proġett li kont naqbad u nitlaq għal ħafna raġunijiet differenti. Kien proġett li jitlob li l-unika ġurnata li stajt nieħu ritratti kien nhar ta' ġimgħa. Issa li jiġri huwa dan li ħafna drabi ħatmur fuq il-post qed tidħol fid-djar tan-nies dejjem ma' patri u ma' qassis u inti dħalt b'kamera kbira fl-iktar spazju privat tan-nies u ħafna drabi huma nies li jew qed isofru minn xi ħaġa jew għandhom diffikultajiet, allura hemm ukoll in-negozjazzjoni, hemm element ta' negozjazzjoni mhux għax inpoġġu madwar mejda u nitkellmu, imma kif inti ġib ruħek f'dak l-ispazju huwa importantissimu, Allura huwa xogħol li jieħu ħafna żmien, huwa xogħol li tittirbaħ il-fiduċja ta' dak li jkun irid jaf dak bir-ritratti u x'ħad tagħmel bihom wara. U dak li jkun ukoll trid iġġallu jħossu komdu biżżejjed biex kemm jista' jkun ma jippożax. Hawnhekk ovvjament dak qed jippoża. Qed jippoża u mhuwiex jippoża għax ma tantx kien jara dal-persuna. Jiġifieri kien jaf li ħanħodlu ritratti ma kienx jaf bl-eżattament fejn qiegħed jiena. U daw l-esperjenzi għalmuni ħafna anke meta ġejt biex nieħu ritratti għamilt żmien naħdem ma' gazzetta u ritratti ta' gazzetta huma ħafna iktar differenti, huma tasal tieħu ritratt u titlaq essenzjalment. Ir-relazzjoni mar-ritratt jew ir-relazzjoni mas-suġġett f'dal każ, f'każi bħal dawn ma tantx teżisti. Ma teżistix. Għalax inti maġġel, hija sitwazzjoni li qed tiġri quddiemek u inti taqbadha dak il-ħin. Jiġifieri, però li ninnota waqt li qed inħares lejn ix-xogħol li għamilt mal-gazzetta huwa li xorta kienet għandi preokkupazzjoni pereżempju bil-composition. Il-composition meta qed ngħid composition kif ir-ritratt huwa mqassam, kif l-ispazju tar-ritratt qed nużah. Li essenzjalment huwa hija xi ħaġa li ġejja mit-training li kelli qabel fl-arti. Alright, meta qed nistudjaw il-kompożizzjoni, qed nistudjaw il-kuluri u dan l-affarijiet kollu. L-istess ritratt ieħor mill-gazzetta, issa dar ritratt l-angolu tar-ritratt jagħmlu diffiċli jew dak iż-żmien kien meqjus pjuttost diffiċli biex jiġi fil-gazzetta. Għas sempliċi raġuni li il-focus hija persuna waħda u ma jgħid xejn dwar l-istorja, jew jgħid ftit dwar l-istorja, però huwa ritratt li skont jiena jaqbad l-esperjenza tal-istorja. Dan kien il-funeral ta' traġedja tal-Kamra tan-Nar ta' Birkirkara u kien hemm folla enormi hawnhekk fil-pjazza. Kien hemm folla enormi dakinhar. B'xi mod jew ieħor bdejt ninġibed iktar għal daw in-nies iktar milli għal folol toħodhom għax toħodhom. Però l-individwi kienu għalija jesprimu biżżejjed l-emozzjoni tal-pubbliku in ġenerali. L-istess xejn niġu għal-boxing, dan kien proġett ieħor twil ħafna u dejjem kont qed inħares lejn id-dettalji iktar milli lejn l-ambjent in ġenerali. L-istess meta ħdimt mal-komunità transgender f'Malta. Il-komunità transgender ġabitni konxu ħafna tal-mod kif persuna jġib ruħu quddiem il-kamera, tal-mod kif persuna jagħżel jew jixtieq li jagħżel li jidher fir-ritratt, hemm ħafna awareness ta' kif nidher, tad-der.
U daw kollha b'xi mod jew ieħor kien hemm diversi proġetti oħrajn, però daw kollha proġetti li b'xi mod jew ieħor jalmuk jew informaw il-fotografija li eventwalment ġej biex nagħmel fuq il-lanċa. Kif qal Adrian, minix ħanitkellem fuq it-terminoloġija, min tinteressaħ it-terminoloġija nista' nissuġġerixxi dawn iż-żewġ wieħed ktieb u l-ieħor website. U naħseb li hemmhekk jitkellmu dwar it-terminoloġija b'mod ħafna iktar sħiħ milli nista' qatt nitkellem jiena. Min fejn bdejt? Il-proġett beda nara kif ħanpoġġija. Il-proġett beda mid-diffikultà li għandi jiena personali meta nara ritratti bħal dawn. Id-diffikultà tiegħi qiegħda illi mela aħna nitkellmu dwar is-sajjieda. Is-sajdu li intom kemm qed taraw sajt fihom dawk ir-ritratti. By the way, dik kull ma għamilt jiena biex ġibta għamilt Maltese Fisherman fil-Google. U jitla'lek dak. Mela is-sajjieda fejnhom hemmhekk? Huma ħafna drabi murija qegħdin isewwu xbiek mal-art jew qed ikollu xbiek. Jew qegħdin jisbħu jew jiborxu il-luzzu jew l-inġenji tagħhom. U għandi diffikultà forsi ikbar b'affarijiet bħal dawn. Jiġifieri kemm għal qed nillimitaw is-sajjied għal bniedem bil-qiegħda l-art isewwi x-xbik tiegħu. Is-sajda fejn qiegħda? Is-sajda fejn qiegħda? Apparti li dal-monument nitlob l-Alla meta jaqalawh. Però hemm diffikultajiet kbar għalija, meta qed nara daw it-tip ta' u dawn huma by the way, dawn mhumiex ritratti jew rappreżentazzjoni tas-sajjieda li huma limitati għal Malta. Ħafna drabi huma ritratti li huma limitati jew li nsibuhom madwar il-Mediterran kollu speċjalment fejn hemm it-turiżmu. Allura għandna is-sajjied qed isiru wkoll għodda biex inbijaw lil Malta fil-waqt li fil-verità jekk tinżel Marsa Xlok, jistgħu jgħidulek dawn in-nies. Jekk tinżel Marsa Xlok, it-turiżmu over is-sajjieda, is-sajjieda qegħdin fil-ġemp. Kważi jitkarbu biex jaslu sal-lanċa. Sew qed ngħid. Jiġifieri hemm daw id-diffikultajiet kollha li l-fotografija li l-film ma jagħmlux ġieħ lis-sajjieda li x-xogħol tas-sajjieda ma jagħtux id-dinjità meħtieġa lis-sajjieda jew li jisħoqilhom is-sajjieda għax meħtieġa. X'għamilt? Fil-bidu il-mod kif jiena b'xi mod jew ieħor stajt nisfida dan jew tal-inqas kif irraġunajt jiena dak il-ħin kien li mmur fuq il-lanċa, immur allura mas-sajjieda. Ħanurikom sensiela ta' ritratti, ħanurihomkom bil-mod. Mbagħad nispjega ftit x'kont qed nagħmel jew lejn kont qed inħares. Dawn huma ir-ritratti tal-bidu, jiġifieri ttieħdu bejn wieħed u ieħor fi-2014. Hawnhekk kif qed taraw għandek ix-xibka fuq wara, issa il-poppa u dan nista' ngħidu minn ritratti antiki li hemm tal-istess lanċa u minn films tal-familja li hemm tal-istess lanċa. Ħafna drabi l-poppa jew dil-erja hija użata anke waqt li aħna ħerġin mill-port. Ħafna drabi n-nies ipoġġu hemmhekk, jitkellmu, hemm min ipoġġi hemm min ipoġġi fil-bridge jew quddiem. Imma ħafna drabi ir-ritratti juru li b'xi mod jew ieħor in-nies ipoġġu hemm. Jekk mhux kulħadd imma u kont qed inħares lejn x'inhu jiġri fuq il-baħar essenzjalment. Fil-bidu wkoll ir-ritratti tiegħi, fir-ritratti kont qisni żammejt is-sens estetiku f'sens ta' rid nieħu ritratti sbieħ, rid nieħu ritratti ċari.
Rrid nieħu ritratti fejn li jispjegaw il-kuntest ukoll u eventwalment rrid nieħu ritratti li jiddeskrivu ftit anke il-laqa ta' kulturi li hemm differenti fuq il-lanċa għax il-lanċa għandna l-padrun u l-kaptan li huwa Malti, però il-kru ħafna minnhom huma Eġizzjani jekk mhux kollha. Allura għandhom anka kultura differenti u toħloq xi kultant hija sors ta' konflitt, hemm ħafna insomma idejat u hija laqgħa ta' idejat, hija laqgħa ta' kulturi differenti li dejjem hija interessanti naħseb anke viżwalment. U bdejt inħares. Kif qed taraw il-preokkupazzjoni għadha bil-composition, bil-kuluri sbieħ u dad-diskors kollu. Hawnhekk fejn qed jiltaqa' l-ħut, jibda jersaq il-ħut, nitfu u żomm il-ħut iżomm taħt dik il-lampa żgħira għalkemm ma tfadal xi fanal mixul fuq wara. Din hija sitwazzjoni li tara kważi rajni anke fil-film fejn min qiegħed fil-lampa, il-lampa hija dik, jiġi jitkellem mal-kaptan biex jaraw hemmx biżżejjed ħut taħt id-dajsa jekkux vijabbli li ddawwar ix-xibka, jekkux vijabbli li taħdem. Dawk minnkom li interessati fil-kliem jew fid-diskors, naħseb hawnhekk ikun hawn fost l-iktar diskursati interessanti għax hawnhekk nisimgħu id-diskors dwar mhux biss il-ħut, però nisimgħu anke d-diskors dwar il-kurrenti, fejn qiegħed il-kurrent, kemm hemm riħ, fejn qegħdin, jekk hemmx vapuri fil-viċin u dad-diskors kollu. U dad-diskors jibqa' sejjer sakemm tinġabar ix-xibka, sakemm tittella x-xibka. Idawru ix-xibka jinġabar il-ħut, issa anke bħala lingwaġġ jew anke bħala lingwaġġ viżiv, probabbli Giuseppe qed jgħid ara kemm hemm laċċi hemmhekk. Ġifieri għal ħadd ieħor għalija ix laċċi u mhix sawrell u materializzax il-naf li laċċi. Imma nafu kolli laċċi, ma kontx nafu kolli laċċi, tant kemm il-darba tkellimna dwar, anke dwar dan ir-ritratti. U għax taqbes. Tisimgħu? Ġifieri għalikom ma tfisser xejn, però jiena li qed nieħu r-ritratti dawn l-affarijiet nismagħhom. Mela l-laċċi naf li jekk hemm il-ħut qed ifawar jew qed jaqbes hekk naf li dik hija laċċi. U naf li importanti bħala referenza viżiva. U bħala referenza viżiva anke meta jiena qed neditja l-film jew meta qed neditja jew qed inħares jew nażel ir-ritratti. Iġibu l-fonti, il-fonti hija l-parti tan-nofs tax-xibka li hija korreġuni jekk se jiżbal hija fejn l-għażel ikun l-ħxen sew fejn jinġabar il-ħut fl-aħħar. Imbagħad jibdew jikkupjaw il-ħut. Jikkupjaw ġifieri qed tellaw il-ħut għandek il-ħut maqbud fix-xibka u qed jittella ftit ġo dak il-kopp li qed taraw hemmhekk. Il-ħut jinxteħed ġo xkejjer. Issa, minn hawnhekk bdejt b'xi mod jew ieħor anke ninteressa ruħi fil-pożizzjoni tiegħi fuq il-lanċa, fil-post tiegħi fuq il-lanċa. Ġifieri, jiena fejn irrid noqgħod biex lan tellef, lan weġġa' u nieħu ritratti li huma b'xi mod jew ieħor interessanti. U fl-istess ħin qed inħares ukoll lejn il-kompożizzjoni tar-ritratt, x'jgħid ir-ritratt jekk jiena noqgħod f'pożizzjoni u mhux f'oħra. Kemm jiena pereżempju viċin tas-sajjieda jew qed inħares mill-bogħod.
Da il-distanza bejni u bejn min qed jaħdem qudiemi kemm kbira u xi tgħid dwar il-mod kif qed ninterpreta r-ritratt u ninterpreta s-sitwazzjoni. Jiġi kkopjat il-ħut u mbagħad tidħol il-ġewwa hawnhekk qed narawhom jgħaddu x-xibka jingħatfuha, jirranġawha u jerġgħu jiġbruha fuq il-poppa. Mbagħad imorru l-ħottu l-ħut. X'kont qed nagħmel waqt li qed nieħu daw ir-ritratti? Waqt li qed nieħu daw ir-ritratti qed inħares kważi biss lejn il-proċess. Il-proċess tas-sajda. Looking back, illum naħseb li kien pass naturali jew kienet ħaġa naturali għalija li bħala bniedem li ma naf xejn fuq is-sajt, li kienet l-ewwel darba li tlajt fuq lanċa tas-sajt b'dak il-mod. Li qed nipprova naħdem ma' nies u ma rridx intellef u ma rridx inkun ta' xkiel u da' diskors kollu. Naħseb li hija naturali li ħadd ħares lejn il-proċess u tipprova tifhem x'qed jiġri pass pass. Però eventwalment bdejt nirrealizza li kif qedtilkom fil-bidu, l-istorja qatt mhija storja lineari, jekk jiena qiegħed waqt li aħna mixewlin qiegħed nistenna u qed nitkellem ma' Antwan u Antwan qed jgħidli isma' għax ma nafx. Mort nikol hekk jew kilna hekk. Mela hemmhekk hemm skambju ta' esperjenza li tmur lilin, ħafna lilin jew qed ikellimni dwar it-tfal, jew qed ikellimni dwar il-familja. Jew jekk qiegħed fil-kajjek ma' Giuseppi jew qiegħed fil-fregatina ma' Giuseppi u Giuseppi qed jgħidli fi żmien missieri ta' x'kien jgħid jew kien jgħid jew taf kemm kien jgħajjat miegħi. Vera Ġus. Ġifieri dawn kollha imma kollha qed jagħtuni perspettiva differenti mhux ta' dak li qed jiġri, però dak li qed jiġri taf kemm għandu saffi differenti u kemm hemm saffi li wieħed jista' iqaxxar waħda fuq l-oħra u kollha jibqgħu jagħmlu sens. Issa, kif ħajamlu sens jew kif ħanfissirhom jiena f'ritratt jew film hija storja oħra, hija naqra iktar komplikata minn hekk. Però minn din l-idea ta' proċess bdejt inħares lejn fotografija kont diġà familjari pjuttost magħha ma' fotografi oħrajn biex xogħol ta' fotografija internazzjonali. Però bdejt inħares lejn films li jittrattaw is-sajt li huma marbutin mas-sajt huma films pjuttost partikolari. Għandna films li huma famużissimi, ġifieri mind you, daw ħafna minnhom huma famużi, però probabbli l-iktar wieħed popolari huwa La Terra Trema. Però bdejt inħares lejn daw il-films għal diversi raġunijiet, bdejt inħares lejn pereżempju x'tip ta' stampa jażlu li juru għax jiena nista' nuża il-kwalità fiha nnifisha tar-ritratt biex nispjega l-kuntest jew biex noħloq spazju jew biex noħloq biex inqarreb l-udjenza lejn is-suġġett tiegħi. U dan jekk tiftakru fil-film li rajna fil-bidu, qed nuża il-footage pereżempju tal-GoPro. Il-GoPro il-kwalità hija baxxa ħafna, speċjalment fid-dlam bħalma kon hemmhekk, imma dik xi tgħidli, dik tqarribni ħafna iktar lejn is-suġġett għax il-kwalità hija ħafna iktar qrib il-kwalità tal-films li niġbdu fil-familji tagħna, li niġbdu ta' kuljum aħna, hija ħafna iktar qrib il-films li niġbru minn fuq il-mobiles pereżempju. Alla bdejt inħares lejn dawn il-kwalitajiet estetiċi li huma importanti ħafna. Pereżempju, Nanook of the North huwa b'xi mod jew ieħor l-iktar classic famuż, l-iktar film klassiku famuż fl-etnografija b'xi mod jew ieħor. U hemm diversi problemi ta' kif jirrappreżenta is-sajjieda, tista' sejħilhom sajjieda, tista' sejħilhom kaċċaturi, u ħafna drabi jitlobhom lis suġġetti tiegħu jew lin-nies li qed jaħdem biex jirreċtaw. Però da qed nitkellmu fuq il-1922.
Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li b'xi mod jew ieħor żviluppajna u ħriġna minnhom u kbirna u tallimna minnhom. Forsi l-iktar wieħed li nissogra ngħid tallimt minnu huwa dan il-film. Dan il-film ma kienx miġbud la minn fotografer u laqqas minn xi ħadd li xogħlu huwa li jipproduċi l-films. Dak kienu jidhirli sitt riċerkaturi li daħluha f'moħħhom li jekk jibnu ċatra u jimxu mal-kurrent biss u jħallu l-kurrent iġorrhom jaqsmu l-oċean. Ġennata pruvawa, iffilmjawa waqt li pruvawa u vera wassalhom il-kurrent, ħallija l-inkaljaw fl-aħħar, imma waslu. U għala interessani u għallimni ħafna dak il-film. Interessani u għallimni ħafna għas sempliċi raġuni li l-kamera qed jużawha biss bħala estensjoni ta' l-esperjenza tagħhom. Jiġifieri dan mhumiex qed iħabber rasu minn fejn ġej id-dawl, jekk hemm ċaqliq, jew jekk il-composition kif inhi u da. Da qabad il-kamera u jekk qed jistadu u qabdu mazzola qed jiffilmjawha ġib il-kamera jaħ niffilmjawha. Alla dik l-ispontanjetà ħassejt li hija importanti u ħassejt li tagħti dimensjoni ġdida lid-dokumentarju, lill-element dokumentarju. Leviathan huwa wkoll film li b'xi mod jew ieħor ħoloq ħoss. Insejt kemmu twil, però għandi l-impressjoni li huwa film għandi miktub x'imkien hemm 90 minuta, 87 minuta. Però jinħass film pjuttost twil, jinħass film twil għax dan ma jużawx diskors xejn, ma jużawx il-kelma imkien fih. Ġifieri kull ma jużaw huma ħsejjes huwa film dak kontrajtu wara li ġejna minn fuq il-baħar. U għal-moment ma flaħx naraħ, tant kien fih ċaqli u tant. Però huwa film li jagħmel enfasi kbira fuq l-impatt li għandu il-kulur u l-ħsejjes kif jorbtu ma' xulxin. Alla f'dak is-sens hemmhekk nara lok fejn wieħed għandu bżonn naħaristu darbtejn u għandu bżonn jixtar naqra x'inhu jara. Dawn huma b'xi mod ir-referenzi li ħankun qed inħaddem illum u li ħaddimt wara ħaddimt fil-bidu fit-tieni parti kważi tax-xogħol tiegħi ħanejdu hekk. Kif qed qabel il-lingwaġġ qed inħarislu fis-sens l-iktar miftuħ tiegħu, fis-sens l-iktar wiesa' tiegħu. Jiġifieri m'għandix qed inħares lejn lingwaġġ bħala biss diskors, però qed inħares ukoll lejn kitba u issa ngħidilkom għala l-kitba at a certain point ħadet dimensjoni importanti ħafna fix-xogħol tiegħi. Qed inħares ukoll lejn il-momenti ta' skiet. Għala għax jekk naf li s-soltu jiena npoġġi bil-qiegħda ma' Antwan u hawnhekk qed nivvinta għax Antwan mhuwiex hekk. Impoġġi bil-qiegħda ħdej Antwan u ma jieqafx jgħid. U llum tlajt fuq il-lanċa u ma qalx kelma, mela naf li hemm xi ħaġa għaddejja bħal kull relazzjoni oħra, mind you. Allura il-momenti ta' skiet jew il-momenti ta' pawża inħosshom li huma importanti li għandhom tifsira daqs jew jekk mhux iktar mid-diskors, mill-kliem. Ovvjament hemm lingwaġġ li huwa fiżiku u jiena li ma jqatt jiena sajjiet li m'għandix li l-background tiegħi huwa fl-akkademja. Il-mod kif inġib ruħi, il-mod kif impoġġi bil-qiegħda, il-mod kif nirrelata mal-lanċa, il-mod anke kif niċċaqlaq mal-lanċa huwa differenti ħafna minn bniedem li twielet fuq il-baħar essenzjalment. Huwa l-mod kif qed nippunta lejn Giuseppe għax Giuseppe li xaħwiet li ktar ta' esperjenza. Però il-mod kif ġieli rajt pereżempju fuq Marsa Xlok tara nies anzjani ħafna u jaqbżu fil-fregatina jisu xejn mhu xejn. U jien għandhom naħsibha darba darbtejn u qed ngħid ħa nispiċċa l-ilma fl-ilma. Ġifieri tagħmel differenza kbira dak il-mod kif nirrelata mhux biss
il-fiżiku. Il-fiżiku jirrelata mal-ispazju u mal-ispazju li fih qed jitħaddem il-ġisem. Ovvjament, is-sensi, meta qed nitkellmu fuq is-sensi, qed nitkellmu mhux biss dwar dak li nħoss, imma qed nitkellmu wkoll dwar il-memorja b'xi mod jew ieħor tal-ġisem li għandu ta' ċerti affarijiet. Jiġifieri jiena mhux neċessarjament inħossi sħana, però jekk qed inħares lejn stampa li hija ħamra, għalhekk nitkellmu fuq il-warm colors u l-cool colors, le? U hemm ukoll memorja marbuta ma' ħafna oġġetti, jiġifieri l-element tas-sensi, tal-perċezzjoni u tal-memorja għalija kważi jitwaħdu flimkien, anke meta qed inħares lejn x'tip ta' ritratti u x'tip ta' dawl ħanuża fir-ritratti tiegħi. Mhux għax qatt kelli xi għażla partikolari, mind you, però jekk fil-bidu f'dawk ir-ritratti li urejtkom bdejt niddejjaq minn pereżempju meta jkolli ritratt kollu aħmar, il-qoddim dak bdejt naċċettaħ bħala, anzi bdejt infittxu bħala parti mill-espressjoni kollha ta' x'inhi s-sajda tiegħu ta' x'parti hi s-sajda. Ovvjament l-istorbju l-ħsejjes ir-repetizzjoni hija importanti ħafna. U r-repetizzjoni ħafna drabi nużawha wkoll bħala bħala mod kif b'xi mod jew ieħor nipprova ninterpreta l-idea ta' memorja. Għala għax ħafna bid-diskors li jsir anke meta qed nitkellmu isma' insaqsi Giuseppe ngħidlu ġus, missierek hekk kien jagħmel jew Giuseppe jgħidli isma' missier hekk kien jagħmel. Allura hemm ripetizzjoni ta' ġesti, hemm ripetizzjoni fil-mod kif tax-xogħol, hemm anke repetizzjoni ħafna drabi tal-mod kif iġibru hekk f'sitwazzjonijiet. Il-Glawdu ix-xieħ jgħidu li mal-min tiegħi il-Glawdu x-xieħ kien jgħid ħafna le waqt ix-xogħol. Inti mhux inqas, jiġifieri hemm ċertu affarijiet li Giuseppe jgħidli missieri kien jgħid waqt ix-xogħol ngħidlu ġus, mhux anke inti tgħajjad. Imma biex tikmanda tajjat lejn. Eżatt, jiġifieri u jkun hemm ħafna minn dawn l-affarijiet li nibda nara fejn jorbtu li huma affarijiet li nħoss li huma interessanti ħafna. Għala għax qed jurini wkoll li din mhix biss kwistjoni ta' karattru, imma hija wkoll kwistjoni ta' kif isir ix-xogħol u kif talmu l-individwi jagħmlu x-xogħol, x'inhi l-memorja tal-familja. U hemmhekk naħseb il-memorja tal-familja f'sens ta' ma rridx nuża l-kelma teżor għax forsi teżor hija kelma wisq prezzjuża, però f'sens ta' ġabra ta' informazzjoni, f'sens ta' wirt, huwa wirt li huwa rik, imma rik tant kemm hu divers ukoll. Ġifieri jiena m'għandi l-ebda dubju li Giuseppe mhuwiex missieru, għax il-missieru sirt nafu mod ieħor u issa nispjegalkom għalkemm qatt ma ltqajt miegħu, però hemm din l-istorja li qed qarribhom ukoll flimkien u l-istess Antoine. Għala għax Antoine tallem ma' Giuseppe, il-lanċa hija b'xi mod ieħor l-istess għalkemm kien hemm xi modifikazzjonijiet żgħar. Allura hemm dan il-wirt li dejjem jikber. U at this point tajjeb li nitkellem dwar l-esperjenza allura bħala niżġa ta' relazzjonijiet. Jiena m'iniex qiegħed hemmhekk biss biex nisma' l-istorja u niktibha, għax anke dik għandha d-diffikultajiet tagħha. Imma jiena qiegħed hemmhekk biex nisma' l-istorja niktibha, okay, jew naħdilha ritratti, jew nirrekordja s-sound. Però wkoll nagħti spazju biżżejjed f'dik id-dokumentazzjoni biex inħalli lok għal possibiltajiet oħra. Huma possibiltajiet ta' interpretazzjoni tal-arrej, jew ta' dak li qed jiġi jara ritratti, jew ta' dak li qed qalleb il-ktieb ta' ritratti, jew ta' dak li qed jara l-film. Alla jkun hemm din ejja ngħidula it-tieqa ta' possibilità fejn
l-udjenza għandha ċans tispekula dwar x'ħajjiġri u dak li kont qed nipprova nagħmel meta ħallejt kważi minuta u nofs sħaħ ta' kważi dlam ċappa hemmhekk qed inħares lejn is-sajda u s-sajda iva ssir ħafna minnha fid-dlam b'mod partikolari dak il-mument tas-sajda, però jekk tmur skola tal-film, di ħajjgħidulek għandna problema u hekk għax għandek toqba fil-film. Fil-film konvenzjonali. U allura ħan nitkellem dwar din nisġa ta' relazzjonijiet ukoll. Ma nistax inkompli minnaw jekk ma nitkellemx ftit fuq il-Glawdu Xieħ. Il-Glawdu Xieħ li jiġi missier Giuseppi u li kien il-persuna li bena il-lanċa li bena l-Joan of Arc, hemm diversi rakkonti, kulħadd għandu l-istorja tiegħu, jekk tpoġġi bil-qiegħda ma rsax tlok, tpoġġi x-xatt, probabbli ħadd tiltaqa' ma' xi ħadd li ħajdlek jiena kont naħdem mal-Glawdu, jew kont nafu, kien fi ftit kliem biex kważi nirreduċih għal ftit kliem, kien bniedem ambizzjuż, kien bniedem ta' rasu, kien bniedem b'xi mod jew ieħor anke bniedem diffiċli. Kien bniedem diffiċli f'sens ta' ma kienx bniedem martab li bniedem jista' jargumenta wisq miegħu għax kien pikus, kien kompetittiv ukoll u dak il-karattru b'xi mod jew ieħor jiddistingwih u jiddistingwih b'dal mod. Daw x'inhuma? Essenzjalment f'ħafna drabi li kif qedtilkom inti waqt is-sajda hemm mumenti twal fejn qed tistenna jew qed tixrob it-te jew qed tgħid kelma u f'ħafna mid-diskursati li kien ikolli kemm Antwan u kemm ma' Giuseppi kien dejjem kienu jgħidu li fuq il-Glawdu Xieħ u għax kien jagħmel hekk u kien jagħmel hekk u fost affarijiet oħra kien jgħiduli mal-Glawdu Xieħ kien jaf l-iskola. U f'nofs din id-diskursata dejjem kien jinqalab b'xi mod jew ieħor da diskors li l-Glawdu Xieħ kien iħobb jikteb. L-ewwel sena smajta t-tieni sena u xejn ġejna jidher li lejn l-aħħar tat-tieni sena jekk min jisbaq t-tieni sena. Kont qed id-dar ta' Giuseppi u qed nitkellmu u l-Giuseppi qedlu ġus, qedlu dal-kodba li dejjem issemmi li kien jikteb missierek fejn. U saqsa lil Judith li qiegħda hawnhekk magħna, alla alla ġiblu wieħed minn dawk il-kitba. U ġabit li wieħed, literalment wieħed, u xejn ftaħtu bdejt ninduna kemm kien bniedem anka metodiku, kemm kien bniedem b'xi mod jew ieħor iddixxiplinat, kemm kien bniedem ambizzjuż. U biex naqta' storja twila fil-qasir, saqsejthom għandhom x'iktar u skoprejna li bejwet u ieħor daw il-kodba hemm madwar kien hemm jisu żewġ kaxxi kodba u l-ispen tagħhom it-tul ta' żmien ta' 40 sena. Ġi essenzjalment dan żamm rekord ta' kull sajda li għamel b'xi mod jew ieħor fuq il-Joan of Arc. Bil-ġurnata, bid-dettalji kollha, issa nurikom li hija interessanti ħafna mhux biss il-kontenut ta' daw il-kodba, għax il-kontenut fih innifsu huwa parti kbira minn daw il-kodba, però hija parti li mhijiex f'iżolament, u qed ngħid mhijiex f'iżolament għala għax il-qxur ta' daw il-kodba, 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 il-qxur ta' daw il-kodba,
il-xhur ta' daw il-kodba diġà fihom infushom huma interessanti għax jagħtu referenzi kulturali interessanti ħafna. Jiġifieri l-anniversarju tar-Rew ir-Reġina, l-Sputnik, wieħed minnhom fuq il-cover għandu lil Sofia Loren. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet, ma xiex wieħed jista' jaqbad ukoll fuq livell ta' kultura ta' kuntest internazzjonali li huwa interessanti ħafna. Kellu ħabta, ġifieri hemm għandu isu formula kif jikteb fuq dawn il-da. Kien jikteb x'sajda hi di Lampuki 1981 pereżempju, u dak il-number huwa n-number tal-lanċa li f'dak il-każ ma naħseb dak il-penis, le? F907 x'kien? Dan 1968, F50 il-Joan of Arc. Ġifieri is-sajda u s-sena u l-lanċa u d-dajsa. ħafna mill-kitbiet jieħdu din il-forma. Ħafna mill-kitbiet jieħdu din il-forma. Fejn fuq naħa għandek il-kru, issa l-kru hija dik minn hawn il-fuq. Minn hawn l-isfel probabbli dawn huma ta' xlief ġus naħseb, dawn li ma kienux ġew, dawn li ma ħarġux għas-sajda. U mbagħad qed jagħti id-data, qed jgħid fejn marru, insomma, u l-esperjenza tal-da. U mbagħad il-bejħ u l-ispejjeż li kellu. Din għal kull sajda li kien jagħmel, għal kull sajda li kienu jagħmel. Għala l-ismijiet tal-kru, ħanibda bl-ismijiet tal-kru. L-ismijiet tal-kru fis-sens tiegħi huma importanti ħafna. Għala, għax meta fl-aħħar, u issa nurikom eżempji, meta fl-aħħar kien jiġi biex jaqsam, xi kultant insibu l-isem biss u kemm qala it-tali f'dik il-qasma. Però ġieli nsibu wkoll li għal xi raġuni jew oħra jikteb l-isem u l-indirizz. U l-fatt li jikteb l-indirizz lili jew għall-income tax ma naħsibx. L-indirizz għalija importanti ħafna għax itini wkoll idea tal-firxa minn fejn kien qed isib in-nies. Ġifieri ħafna drabi u hawnhekk ma nirridux ninsew li Marsa Xlokk jidher li fin-1974 il-popolazzjoni tiegħu kienet madwar 1500-1700. Ġifieri ma kienx hemm xi popolazzjoni enormi, ma kienx hemm nies fiex tintilef. Ġifieri il-ġabra tan-nies kienet għadha viċin ix-xatt ħafna. Jew ix-xatt u n-naħa tal-magħluq, sew. Inti kont ġifieri anke tagħti allura minn din l-informazzjoni nista' nifhem ukoll is-sens ta' komunità li kien hemm. Li insib interessanti wkoll minn punto di vista etnografiku hawnhekk, li insib importanti wkoll jew interessanti huwa li qed itina għandna b'xi mod jew ieħor il-prezz tal-ħut kif ivarja matul is-snin. Il-prezz tal-ħut u l-prezz jew l-ispejjeż li kien hemm marbutin mal-lanċa matul is-snin. Il-Glawd kien ukoll jagħmel rendikont annwali tal-ispejjeż li kien ikollu u tal-maintenance li rrid jagħti. Ġifieri jekk dan kien jixtri filter taż-żejt, kien jikteb xajt filter taż-żejt bid-data u bl-ispejjeż. Daqshekk hemm dettalji fih daw il. U din sena wara sena u jirrepeti ruħu bejn u ieħor dejjem l-istess. Hawnhekk qed jagħti sens tal-qasma, tas-samiet. ħafna drabi jagħti l-ħin ta' fiex inħarġu, fiex indaħlu, fiex marru l-pixkerija, dawn matul iż-żmien ivarjaw naqra. Għala għax qabel is-sajda ridet issir sa x'ħin ġus bil-lejl. Fiex ħin rid tidħol pixkerija. Imma laqta għal-lejl ta' filgħodu konna nkunu Marsa Xlokk. Eżatt. Jammorru l-pixkerija,
Ġifieri, jekk qabel intom kontu tidħlu u ridtu tkunu l-art sal-4, illum dik m'għadix teżisti. Qabel konna mbaħ il-pexkerija, issa mhux il-pexkerija, issa tarmija. Issa niġu għalija di. Għax il-beħ tal-ħut ukoll varja matul is-snin. Allura qed nieħdu wkoll l-idea ta' kif il-ħajja tas-sajjied inbidlet anke f'sens ta' relazzjonijiet li qed jibni fuq l-art. Għala, għax fil-waqt li dak iż-żmien irid ikollok bniedem li tista' tafdaħ forsi l-pixkerija, mhux għax qatt ma jkun hemm diffikultajiet mal-pitkala, għax naħseb storikament is-sajjieda u l-pitkala dejjem ikun hemm xi naqra ngħidu disgwidi u bniedem jiċċekkja lil ieħor. Però il-beħ tal-ħut issa nbidel. Inbidel għax qed imur ħafna drabi għal fish farms. Issa, pereżempju hawnhekk qed naraw parti minn bħal din f'dan il-pitazz partikolari hemm paġna wara paġna wara paġna wara paġna dwar il-kuntratt tal-lanċa minn fejn xtraw, pereżempju l-injam u l-imsiemer tar-ram kellhom jitilgħu għalihom sqallija, tella li t-tali miegħu għax kien jifhem għax kien mastru tax-xaprim u kien tas-sena. Allura hemm dawn il-ħafna dettalji. Qed ngħidilkom paġna fuq u kien hemm disgwidi fuq meta ħadd itles tal-lanċa, x'tellifni xogħol u ma tellifni xogħol u għala u x'kapparra tajtu u da d-diskors kollu. Li le question marks mawx. U xi kultant illum seba' u jibqa' jagħti daw id-dettalji insomma. Issa, qabel ma neqleb għar-ritratti, hawnhekk b'xi mod jew ieħor meta taqra mill-viċin mbagħad il-kitba jiena qed infittex. Pereżempju espressjonijiet fejn qed juri rabja. U juri rabja, ħafna drabi juri rabja, pereżempju għal membri tal-kru, pereżempju għal forsi xi ħadd li inqaleb u waqatlu l-lampa. Jew għal xi ħadd li kisser xi ħaġa, għal xi ħadd li forsi mhix rabja, ma pereżempju ħin minnu inti ddaħna. Ħin minnhom pereżempju isemmi meta wieħed mill-kru wieħed mit-tfal tiegħu il-majs gidmu missu il-bol. Jiġifieri u mbagħad il-ġinġer ħadu, il-ġinġer huwa missieru jerġa' li jiġu l-bużnannu ta' Antwan illum. U ħadu l-isptar, allura nieħdu daw l-ispunt. In-nannu tiegħek, imma l-bużnannu ta' Antwan. Allura nieħu dawn u pereżempju xi kultant jikteb kemm ġalni nidej it-tali jew il-kru reġgħet il-kru għamlu strike pereżempju. U tieħu dawn il-perspettivi li kieku li fuq 6 snin jew kemm ili naħdem magħhom ma ħadthomx jiena, imma għandi nista' wkoll nara pereżempju ċertu affarijiet jirrepetu ruhom. Jekk Antwan f'xi ħin kellu problemi mal-kru, nista' nara li dawn mhumiex affarijiet ġodda. Nista' nara wkoll ir-raġunijiet forsi ivarjaw, imma ir-reazzjonijiet kif ivarjaw u kif jirreaġixxu għalihom u kif jaffettwaw is-sajda jew il-proċess tas-sajd. F'dan il-ktieb, f'daw il-kotba insibu wkoll affarijiet bħal dawn. Daw għal-bidu meta rajthom jiena ma kienu jfissru xejn. Għalija huma numri. U mbagħad b'xi mod jew ieħor irrealizzajt li dawn huma r-rimjiet tal-lampuki. Ir-rimi dawk tal-lampuki. Tal-lampuki. Però xejn narhom hekk mela jiena bħala riċerkatur li ma naf xejn u dejjem ngħid li ma naf xejn għax importanti bħala tluq tiegħi nitlaq minn sens ta' telfa b'xi mod jew ieħor, jiena bħala riċerkatur li ma naf xejn. Dan il-biċċa dokument li għandi fidi, mela għandi karta antika, safranija, li għandha riħa partikolari, mimlija numri, dik xi tfisser għalija jew x'tista'
jew kif tista' tistimulani b'xi mod jew kif tista' b'xi mod jew ieħor tistimulani biex nipproduċi x-xogħol tiegħi. Kienu kun hemm affarijiet ukoll bħal dawn. Kienu kun hemm. By the way, qabel ma tibda moħħkom jiġri, il-penis, mhux il-penis li qed jaħdem f'moħħkom, il-penis kienet lanċa li kellu wieħed mit-tfal. Li kienet tal-Ingliżi. Kienet torpedo boat, qed jgħidli Antwan, li kienu semmew hekk u mbagħad inbidlet u m'għadix fil-familja. Però jiena għalija li ġej ukoll mid-dinja tal-arti, dawn id-drawings, dawn id-disinji, huma ħafna kważi iktar interessanti minn kull ritratt li nista' nieħu jien. Għala għax huma ġejjin direttament mill-lid tas-sajjied, jew jekk mhux mill-lid tas-sajjied, minn uliedu jew mill-familja tiegħu. U allura huma ħafna iktar veri minn dak kollu li nista' nirriproduċi jiena. Wara dawk id-djarji, ovvjament, il-għalija li kien pass naturali kien u dan dejjem nibqa' b'xi mod jew ieħor nafu lill-familja tal-Glawdu. Meta tlabthom nistax inħares lejn ir-ritratti li għandhom tal-familja, għax ovvjament kien pass naturali għalija għax jekk dik il-kidba hija ħafna iktar vera minn dak kollu li nista' nieħu ritratti jien, allura bl-istess raġunar ir-ritratti u l-videos tal-familja tajbin jeħżiena huma ħafna iktar veri mir-ritratti li nista' nieħu jiena. U hemmhekk bdejt niġbor mhux biss mingħand il-familja ta' Giuseppi imma anke minn ħutu. Dejjem hija kwistjoni ta' kif ħadd innegozja naqra l-użu tagħhom jew il-da. Hemm min bħal Giuseppi għalli jaqbad da kollu u dwar għax għandek bżonn u hemm min kien iktar protettiv li nifhimha, li kien iktar protettiv fuq ir-ritratti u l-videos tal-familja. Però f'dawn le m'għandekx però f'dawn il xkiltni. F'dawn ir-ritratti stajt nieħu perspettiva ħafna iktar intima tal-ħajja familjari tas-sajjieda. Ħalli ma ngħidx m'hemmx kwantità kbira ta' ritratti li huma direttament marbuta mas-sajd, huma ħafna iktar ritratti marbuta ma' birthday parties, ma' mamodijiet, ma' dawn l-affarijiet li inti u jiena kollha għandna r-ritratti tagħhom, tiġijiet li għandna ritratti d-dar tagħhom. Però dawk huma ritratti li qed ituni perspettiva intima ħafna iktar milli stajt inġib jiena anke mill-ħin li kien jippermettili, ġifieri u insibhom kważi imprezzabbli daw ir-ritratti. L-istess, mbagħad beda proċess fejn skenjajthom, fejn ukoll bdejt inħares lejn il-kitbiet fuq wara tagħhom li x'kultant huma interessanti, xi kultant mhumiex. Jew ħanerġa' nirrepeti, forsi huma dejjem interessanti uħud aktar minn oħrajn. Uħud aktar minn oħrajn. Kien hemm kwantità wkoll ta' videos personali li huma VHS videos fejn kien hemm taħlita ta' kif qed taraw
ta' okkażjonijiet familjari, kien hemm uħud minnhom fejn nista' nara il-mod fejn jiltaqgħu Giuseppi u missieru jew uħħutu oħrajn. Dan naħseb il-majs ġusu. Daħħu Giuseppi, ġifieri daw kienu jaħdmu dejjem fil-familja. Li m'għadux magħna llum. U nara u dejjem ħadd dal-perspettiva. Inti tem fuq. U stajt nieħu perspettivi oħrajn, bħal pereżempju li l-Glawdu kien iħobb il-mużika. Kien idoq l-akkordjen, kien idoq l-akkordjen, kien idoq xi ftit il-violin u l-klarinett x'kien. Ġifieri dik xi ħaġa li mill-kitba ma ħarġitx. U stajt nara hawnhekk diversi drabi. Iktar minn hekk, dawn ix-xogħlijiet bdew jiftħu li iktar għajnejja għall-estetika tar-ritratti, għall-estetika tal-video u x'tip ta' estetika nista' nadotta jiena. Ħanfakkarkom ftit, jiena fil-bidu għedtilkom l-interess tiegħi kien li niddokumenta proċess b'ritratti ċari, b'dawl tajjeb u diskors kollu. Meta bdejt nara dawn u meta inti qed tagħmel digitizing tal-video tal-VHS b'mod partikolari li huma tapes, ikollok ħafna glitches pereżempju, sa ma nafx tiġi glitches bil-Malti, ikollok jisu ċaqliq, ikollok partijiet fejn jaqta'. U daw kollha bdejt insibhom elementi estetiċi li huma interessanti li wieħed forsi jesplora, anke fix-xogħol tiegħi stess imbagħad. Kważi hawnhekk din nista' naqbiżha għax tkellem fuqha Antoine aw tkellem fuqha Adrian. Naħseb xi ħaġa wkoll li forsi bidlet li il-perspettiva personali tiegħi fuq ix-xogħol jew fuq ix-xogħol li għamlu Giuseppe u Antoine kien li at one point aċċettaw li mmur bħala baħri magħhom. Believe it or not, imma ma nafx sallum kienet deċiżjoni tajba jew le, imma li ma waddabniex il-baħar Antoine ġifieri ħafna paċenzja bija, tikxifnix tol. Ħafna paċenzja bija u ovvjament kienet esperjenza totalment differenti. Sa dak iż-żmien kont għamilt diġà naħseb żewġ staġuni nieħu ritratti, però qatt ma kont eżattament fimt x'inhu jiġri. Għadni sal-lum mind you minix 100% ċert x'inhu jiġri. U niddubita qatt x'inkun 100% ċert, però il-fatt li inti qed miżbidejk qed tħossu kajjin, il-fatt li inti trid tmur għandek xabtit jew le, il-commitment li għandek, dawk huma kollha naħseb affarijiet li fetħu li għajnejja jew tawni perspettiva totalment differenti minn meta inti qed tieħu biss ir-ritratti. U li ma qatilniex. U wara dik l-esperjenza il-xogħol inbidel ħafna. Ix-xogħol inbidel ħafna għax bdejt nfittex kważi ritratti li huma diffiċli ħafna, meta qed ngħid diffiċli ħafna, mhux biss f'sens ta' fejn tpoġġi lilek innifsek. Tatni wkoll, by the way, qed nitkellem fuq il-pożizzjoni tiegħi fuq il-lanċa. Il-fatt li ħdimt magħhom stajt ukoll b'xi mod jew ieħor wara meta nirritorna fuq il-lanċa, stajt ukoll nipprevedi x'ħajjiġri iktar fuq il-lanċa. U allura impoġġi lili nnifsi u b'xi mod jew ieħor b'xi mod jew ieħor bdew jafdawni ftit iktar kif niċċaqlaq u fejn inkun u x'ħin inkun. Però bdejt infittex ritratti impossibbli f'sens li jekk hemm kważi dlam totali, xorta nipprova nieħu r-ritratt b'settings li huma differenti. Jekk ir-ritratt ġie mċaqlaq li 99% ħejġu mċaqalqin,
ma jimpurtax. Ma jimpurtax, hija parti mill-esperjenza senswali li tkun fuq il-lanċa, hija l-esperjenza ta' ċaqliq, hija l-esperjenza ta' dlam, hija l-esperjenza li inti fid-dlam ma tarax uċuħ imma tara silhouettes, tara dellijiet. U din l-idea tad-dellijiet, tad-dlam, taċ-ċaqliq, kollha saret importanti ħafna u naħseb li hija parti importanti jew parti essenzjali mis-sajda. Mbagħad, eventwalment bħalissa qed naħdem fuq din li hija website li hija taqbad diversi aspetti tar-riċerka. Ġifieri iktar website ta' riċerka milli ta' rakkont per se. Issa, jiena xogħol għamiltu, issa nħalli fidej il-kaptan u li mgħallem il-kbir. Ma nisimgħahomx. Tajjeb però, tajjeb li Bejti kellimni jitijaw. tajjeb li jekk għandkom mistoqsijiet, jekk għandkom bżonn xi affarijiet x'wieħed jiċċara, issa ċans jiena ħanitkellem fuq ir-ritratti, Giuseppe ħajitkellem jew għandu ħajitkellmu fuq is-sajt. Saqsux li. Ejja tma. Naf li kif għettu intom fl-ekwipaċ hemm nies li mhumiex Malti, biex titkellmu l-iktar bħala lingwa. L-Ingliż bil-Malti. Bil-Malti u bil-Eġizzjan. U bl-Eġizzjan. Ejja. Ġifieri għandu speċi titgħallem minn għandhom. Jien tallem l-Eġizzjan kemm li naħdem bl-Eġizzjan, issa jew ma jgħidu li nitkellem bl-Eġizzjan bħalhom, ġifieri eżatt. U kemm ilek snin bl-Eġizzjani? Ma 8 snin. 8 snin. Ma qabel kont naħdem anki ġalanet oħraj li kien hemm kont mort bħala mal-gvern x'jgħidu bħalissa observer tal-gaġeġ tat-ton. Allora għamilt 3 snin u kien hemm l-Eġizzjani u Indonezjani. Ġifieri kont naħdem magħhom hekk, għamel ġifieri kont nagħmel xahar u kont nitgħallem minn hemm ukoll. U ma tagħmlu Malti? Ejja, jitalmu, tu l-Eġizzjoni jitalmu. Hemm min jitgħallem. Skont kemm ikun bħal meta inti hemm il-Malti u hemm l-Eġizzjani jaħdmu miegħek. Meta jkun hemm l-Eġizzjani biss ħadd titgħallem iktar l-Eġizzjan. Bħal meta huma jkunu qegħdin jaħdmu mal-Malti biss. Ħajtalmu iktar il-Malti malaj milli meta jkun hemm l-Eġizzjoni allura jitkellmu bejniethom iktar. Naħseb jien f'kull lingwa. U ħaġa oħra qabel ma forsi jitkellem ħadd ieħor, naf li anke mill-Ister tal-Inhom Sajra nafu milli minn dejjem kien ikun hemm nies minn pajjiżi oħrajn fuq il-Laneċ
ġiri kuna għam l-isqalli, l-Lampedusani, ġiri t-Tunezini. Ġiridkom din isu li dejjem ikun hemm il-barranin fuq l-lanċa, mdorrin biha forsi Giuseppe jew le. Qabel Maltin Bess minn Marsa Xlok. Għax qabel konna nsibu kemm irrejdu nies. Il-paga kienet baxxa. U aħna konna naqalaw flows. Aqtar minn paga tal-arsa, u qabel kienet mill-lejra il-paga. Aħna ġil bħalma rajtu baħta 3 lejra ta' sajda ta' lej. Ġifieri n-nies li kienu jaħdmu l-art, li kienu jaħdmu mal-gvern, kienu anki jiġu magħna sa jisu naħseb 10 snin, iżjed minn 10 snin. 15 sena ilu, konna nsejbu nies kemm irridu, konna nkunu 15 ta' għax qabel kollox bl-idej. Illum kollox hydraulic, illum bil-hydraulic, illum wieħed jiġbed ix-xikfa. Tifhem? Allora is-sistema ħafna nbidlek Maltin. Ara, bis-sena kellna xi ngħidu mal-Eġizzjani u keċċihom. U għamel fuq il-da għamel ċismu fuq il-Facebook għamel biex jiġu Maltin. Jiġu b'darba m'hemmx interess mill-Maltin. U oħra, is-sajt, jien kien hemm il-nannu tiegħi, imbagħad missier, imbagħad jien, issa għandi t-tifel. Jien bes minn Marsa Xlok, ftejt hemm minn Marsa Xlok li t-tfal tagħhom jitalmu, titgħallem aħna nitalmu bl-esperjenza tifhem għax inkunu. Imma ftejt hemm għax illum is-sajjieda t-tfal tagħhom iridu jitalmu l-iskola biex jelħu. Imma l-baħar sabiħ, il-baħar meta titla' fuq, melli titla' ħassok f'dinja oħra. Jien għandi 68 illum il-ġurnata xorta tlemmu. U meta tmur law ġieħ ma jkollok xejn, ma l-baħar tiegħu. Tu biċi anke ma taqbad xejn, aħna morru. U dejjem avventura ġdejda l-volja. Nagħmlu l-istess xogħol, għax għandna l-istess xogħol nagħmlu. Imma daqqa ta' ngħidu aħna tar-rattun, daqqa taqbad bħalma ngħidlek l-aċċoli. Dik darba dik qatt ma qbadnihom. Imma llum ix-xibba ħexxinni ġifieri allura ta' xi darba, imma ta' darba għamilna sajta sabiħa ġifieri. Għaliħa u xlu għalaj. Osservazzjoni, il-danċa li tidet, il-danċa ta' sajt, kważi industrijali, Mhux industrijali, dik magħmula mis-66. Imma il-ġenna qabel kuna nafu bil-lampa tal-gass. U qabel konna nkunu kollox tittaħbi. Għaz n-nannu kien jitfilhom id-dawl kollu biex ħadd ma jaruh. U jaħarbilhom u jaqbad il-ħewd, ħadd ieħor imur l-ħdeħ qas ikun juf, id-dawwar jaqbad il-ħewd, u ħadd ieħor qas ikun juf li qabad il-ħewd. U jidħol il-pixkerija jbieħ. U jgħidu minn fejn qabdu. Aħna le, aħna kulli dawk il-fanulli kollha, il-sistema. Kien hemm l-impejja, għale. Marsa Xlok dik tiegħi, hekk qiegħda max-xatt hekk fin-nofs. Dik tagħna. Ma hemmhekk norbot jien. Issa żidna d-dawl. Kull ma għamilna żidna d-dawl. Ix-xikba ħexxen bil-forsi tħexxen. U roti, Qabel is-sajjieda jużaw it-tarkija, qabel il-magni. Tarkija, l-oħ.
Għadik il-mantik. Għana kien t-sejju kellu d-dajsa. Naħseb jina l-axħar wahda li kienet t-intrama. Duk miet. Il-barbarozor. Għand Martija, jina il-lot. Ejja. Ma duk kellu d-dajsa u kollek. Għalix m'għandix rekord il-miktub jobb tisin. Dwar kif kienet ħanajdek kif tista' tura. Dak hemm video tiegħu. Hemm fl-arkif naħseb tat-TVM Bonġu Malta. Ejwa, Bonġu Malta. Ejja, suppost qed jarmuha u ġejbu kif. Però Le, dajsa. Kif jarma. fit-tib tal-inhom sajna, hemm espressjonijiet. Mhux jgħidek għam tellaqlu, jgħidek għajn arbulaw. Tarbolaw, bħal meta teqelbu. Tarbowla. Teqleb. Jew teqleb jew tarbowla. Aħna li bħu waqt, intiet il-dud arbulajku. Sewa, skużi. Jew waqaf. Mhux il-lasta, issa xem narlu. Issa x'narbulaw? Narblu jew narbulaw il-lasta? Narblu. Għax il-lasta naħseb il-mindew dej. Imma l-lasta narbulaw Jorbolahu biex jimxu. Biex jimxi. Biex jimxi bil-riq. Dak hemm video ta' tfil. Ta' Bonġu Malta. Tasallu. Inti għandek? Qed jarmuha? Qed iżarma. Qed iżarmuha. Qed idur biha hekk. X'idher li mara ma nagħmlu naħseb. Dik kienet studenta tiegħi. Biex nistamu fuq kamera. Dak dommu inti titkellem inti. Le naf li provajt il-żassi, kulħadd. Met forsi tiggwidawni ċaħat li nista' kellem. Għan nisimaw lil... Zarifa. Zarifa, għajat naqra kjoġbu. Għajat. Tittajat iktar. Aha. Kompli. Ma six problemi. Jina jirrispettaw il-reliġjon tiegħi, jina jirrispetta il-reliġjon tagħhom. U għandhom bżonn jitolbu, ma mhux hekk hemm xi ħaġa waqt ix-xogħol jkun urġenti, ma jistgħux jitolbu, ma l-lestu u deħlejn u hekk jistgħu jagħmlu li jridu, jitilbu 5 darbit kuljum. Jiġifieri u anke fir-Ramadan
ċertu żmien nifqu ħajjiklu għax ma li taqbad b'ċertu ħin ma jistgħux jiklu iktar inti għom iċ-ċans jiklu. Bida tinżel ix-xemx, jabutija. Jutila. Zarifa, kif ħadd ir-ritratti jew kif ġbart din l-informazzjoni ngħidula bħalma għamilt ix-xogħol kollu fis-sens inti fuq il-lanċa kemm qabel u kemm waqt li qed fuq il-lanċa inti dejjem qed tħokk ma' ħadd ieħor u għandek ħinijiet twal hawnhekk il-film 10 minuti imma sajda tista' ddum minn jinnaf 6 sigħat għal ħafna iktar għal 12 siegħa, 13 siegħa. Skont kif jiġi x-xogħol, skont it-temp, skont ħafna affarijiet. Allura waqt li qiegħed fuq il-lanċa, jew anke meta qiegħed l-art, qiegħed tiddialoga, qed titkellem, qiegħed anke sempliċement xi kultant m'għandekx xi tgħid ma' ħadd ieħor imma l-fatt li jekk jien għandi żewġ frottijiet u offrejt waħda minnhom lil ħadd ieħor, huwa wkoll ġest ta' ħbiberija u wkoll ġest ta' turija ta' rispett ukoll. Ir-relazzjoni li forsi il-kru seta' jkollhom ma' Antwan kienet differenti milli seta' jkollhom miegħi. Jekk xejn Antwan huwa il-padrun tal-lanċa. Jiena qiegħed hemmhekk biss bħala l-mistieden ħafna drabi. Jiġifieri anke dik forsi b'xi mod jew ieħor tilab naqra logħba differenti hemmhekk. Kammil darba ħatrom it-tratti. U ġifieri biżmien mela mhux hekk. U mbagħad titgħallem pereżempju xi ħaġa ħmerija żgħira li probabbli taf iktar minni inti milli naf jiena stess, kien jgħiduli ħu ritratti kemm trid toqgħodx qudiemna. Li dik jew ma tgħaddi minn miegħu eżatt. la darba titgħallem tirrispetta dawk li dak l-ispazju m'għandekx imma l-istess ħaġa bħal meta Antwan kien jgħid li ma tersaqlix lem waqt li qed nagħmlu hekk. Jew tmiżdik. Fimt, jiġifieri huma kwistjoni ta' kif ninnegozja il-post tiegħi meta jiena mistieden fid-dar ta' ħadd ieħor. Glaudu. Lana tinteressaħ? Kienet tinteressaħ Lana? Lana kienet Missieri? Le, kanta l-Knisja ti. Il-Knisja kien ikanta. Le, ma kienx janni, doq kien. Ma kienx tinteressaħ imma wkoll. Kien xi ħobb jismaħħa. jisma' fejn. Ma kienx Ma interessat. kienx janni. Ma kienx tinteressaħ. Ma kienx janni. Aħna l-għannu, ġeni għanna ċiħanja, jena ma nqabbelx allora tajt. Imma għallu fuq il-bar minn kolla, kam ħaddum sejjer u ma titkellemx. Daqqa ikollu il-kelm, il-kellem ma l-kelm. Imma hemm xi taf xi għana marbut mal, per eżempju, meta titellaw il-but ma taf Memma sejt kullu. Anki l-Arab ikolla għandhom l-Arab jibdaw jgħajtu. Le għandha, imma so ma tantx. Qatt ma interessa ruħu da biex janni. Jelet. Janni kif jibdillu hu. Le ma Naħseb l-antiki, naħseb L-antiki. l-anteki iva kienu jgħanna, xo l-anteki. Anki kullu deslu l-wejġ, imma saxlu kemm lajja. Kienu jannu. U fuq lajja kienu jkunu xie 6 jew 8 jaslu l-wejġ u jgħannu. Fuq il-baħar. Biex ma kienx ma kien hawn xejn. Komplu.
xorta ton naħseb. Smajna, nistamak? Għajat naqra xe. Smajna l-esperienza tijak, Gilbert, minnaħa tijak, mill-perspettiva ta' naħa tijak bħala li qed tiddokumenta dan il-ġerni. Xtaqt minnaħa ta' Antwan u l-papa tijaw, Antwan, ġvera? Li forsi jgħidulna l-esperienza tagħhom kemm kienet u jekk kienet diffiċli biex jaċċettawk on board u anka speċi ta' biex jaqsmu dan it-tul ta' żmien miegħek. Jekk bidlitilhomx il-perspettiva tagħhom fuq barrani ħanejtek illi jgħixu litteralment miegħu għal żmien twil. U jekk looking back, ġifieri, iħarsux lejn l-esperjenza li għenitom biex jikbru jew ħossuhom li huma b'xi mod enriched, ma nafx il-kelma kif nista' ngħidha bil-Malti, li għamlitilhom differenza f'ħajjithom seeing l-esperjenza holistika u issa qed jaraw ukoll il-frott tax-xogħol illi kienu parti minnu f'dan l-aħħar 7 snin? Għabba konna problema li ġimani, Ta' biex li ħizzejja. Bħala bnidem toħbiċi li għandu perfezzjonist. Perfezzjonist vero. Dik li najdu għen, għax kull darba għajdi mekta, najdu għen, perfezzjonist. Najdu għen dik il-problema, najdu dik, għajdem l-istess ħoġa, l-istess kilma, dejjem l-istess kilma. Mekta jgħek, għaxu mux tajb, dejjem, dik id-dik, mux problema bejnietna. Isma fuq il-fejn, li dwar partijiet ta' xogħol u affarijiet, dawlet memorji. Memorji sbieħ. Tagħmel qed taħdem. Għax inti ma tibdix tora ġeni jura fil-kamera. Inti kull ma inti jien nuf x'inhu jiġri. Imma minix nura ġeni jura u meta jaqidhom flimkien. Hemmhekk bdejt nura ta' 7 snin ilu. Isma' tal-sena li għadda. Għaw ġibali il-film. Lanċa fil-li kienet bil-fanoli. ħafna mistoqsijiet. Jura differenza ħafna d-darajta għakim improvjajt u ek. Ma esperienza ġdida u kolla, aħna ġibni, mux l-għol darba li kan nisi ġumane, anke għabel kan Għadna beċebi, il-fin. Fin. Fin, man nannu. Kien Għalija. dokumentarji fuq. Mal-National Geographic. Dak kien għax fil-sebejnijiet u anka fil-bidu ta' 80, imma fil-sebejnijiet kien hemm antropologu Norveġiż li studja Marsa Xlok u studja l-irkabti tagħhom u fin. Ġifieri jekk xatt irid ifittex x'kiteb, jekk xatt irid ifittex kiteb, jekk min jista' żball hemm it-teżi tiegħu il-militenzja. U kien qed iħares lejn is-sajt kollu. Ġifieri jiena qed inħares lejn lanċa waħda u lejn familja waħda. U kien qed iħares blenti nar iktar wiesa. Ovvjament id-differenza meta llum naqra x'kiteb fin, nara li ċertu affarijiet għadhom japplikaw li huma interessanti ħafna fejn ikun hemm dawn il-points of contact. U tara wkoll interessanti wkoll tara kif inbidel Marsa Xlok għax minn perspettiva antropoloġika qed iħares ħafna lejn il-komunità, mhux biss lejn l-irkabti. Ġifieri anke d-dinamika, pereżempju superstizzjonijiet, it-twemmin, il-lużanzi, kif inbidlu jew kif żviluppaw. Dawk kien qishom interessanti. Ġus fidejk.
X'kont se tgħidilha? Skont tal-kellima. X'kont se tgħid fuq il-film? Fuq il-film jien ħanet ħaddet, il-film iġiblek ħafna mistoqsijiet li biex tkun taf sewa tiġi magħna fuq il-baħar. Da reklam, ġus. Għonu ħana noħdowkom b'xejn, tu. Għax, meta kif għattilkom, kun għamma fuq il-bahar. Differenti, veru differenti. Malli toħroġ mill-port, hekk. Veru l-kollu bil-patron boat u tas-sajt jiġu għuna, ma meta tmu hekk naqa fuq il-bahar, tistrieħ. Ġibiri minn kollu ximkien jowġa fuq il-bahar jiġu. Veru għaddej. Le, mhijiex din oħra. Però hija dinja li konxjament evitajt. Konxjament evitajt anke għan natura kontroversjali ta' ċertu issues li huma marbutin. Mhux qed nitkellem fuq is-simxar, qed nitkellem fuq is-simxar, qed nitkellem ukoll dwar it-turiżmu, dwar ħafna affarijiet oħra. Li meta użint sew jiena qed daxħan jieħu minnhom jekk immismagħhom. Però kien hemm momenti jew joħolqu tħoss waqt li qed titkellem tinsiex li jiena xogħli mhux biss li nitkellem ma' daw iż-żewġ tirġiel hawnhekk, però xogħli wkoll li b'xi mod jew ieħor mhux nivverifika tax il-kelma mhijiex tivverifika, imma ta' interessa lija wkoll li jekk hemm sajjied qed jitkellem ma' Giuseppi, jiena nkun b'winnejja daqshekk qed nisma' x'inhuma jgħidu, kif qed jgħiduh, x'inhuma l-emozzjonijiet pereżempju marbutin ma' ċertu mod jew mat-turiżmu pereżempju, affarijiet żgħar. Però imbagħad jistgħu joħolqulek ukoll problemi, ġifieri ġiel iltqajt imma rarissimu ġiel iltqajt pereżempju nista' nsemmi eżempju sempliċissimu huwa darba qed mela jiena biex ikolli vera perspettiva sħiħa ta' Marsa Xtok ħammur niffilmja s-suq. U kien hemm min waqqafni u qal li isma' jew ħadd tħallasni jew tiġbed xejn. Tlu s-saħħa, le, thank you. Imma ikun hemm ukoll min hu forsi naq iktar suspettuż. Għax forsi jkun qed jemmen li ġraw ċertu affarijiet li jew suspettuż għax inti qed tiffilmjah għal ċertu raġunijiet u mhux oħrajn li mhuwiex fl-interess tiegħi fl-aħħar mill-aħħar, l-interess tiegħi huwa li x'in il-kelma? Li nieħu ħsieb din ir-relazzjoni iktar minn kollox. Għax dik hija l-qofol tal-istudju tiegħi. Le, eżatt, le, tajjeb li niċċaraw għadi, għax forsi qatt ma ħadd xejn, anzi, pjuttost kieku hemm ħuta jew hekk. Ha? Ħdimt. Le, importanti li għax din hija kwistjoni li tinqala speċjalment Tidħol fuq il-lanċa. U toqgħod isek għadja toqgħod ħares hekk. Taqbad ix-xitfa timel. Taqbad il-ħowd. Tiċċabba. Però biex inżid xi ħaġa li qed tint Kerstin u importanti wkoll qalet Judith hawnhekk. Din l-issue ta' jekk toqgħod li ritratt titħallasni hawnhekk qatt ma kienet. Right, anzi pjuttost dejjem jiena gwadanjajt u ma tajt xejn lura.
Però kienet tinqalali ħafna meta ħdimt ma' transessuali, ma' nies transgender. Tinsiex li dawk huma nies f'qasam hija dinja totalment differenti, huma nies exploited, huma nies ħafna iktar diffikultuża bħala ambjent. Allura id-diskors kien isir bil-qudiem, jiena interessani noħodlok ir-ritratti tiegħek, jiena interessat nirrakkonta l-istorja tiegħek, imma ma rridx iktar minn għandek. Issa jew taċċetta li taħdem miegħi jew ħbieb konna mija nibqgħu. Saqsiet fuq is-superstizzjonijiet tas-sajjieda. U qed il-xinija? Għalek għandna lajn. Il-lanċ għandha lajn, il-kek għandu lajn. Hemmxi. Ġieli, meta jkun mal-temp, Madonna Madonna, nitolbu l-Madonna l-Madonna ta' Pompej salvana, u hekk, sommi Ġus, tiddeja ta' pulizija mi għaffal baħar. Pulizija tiddeja tiħdu mi għaffal baħar. Pulizija. Ġili ħad, pulizija mija. Għaxaw ħafna sajjida, ħafna sajjida jiddeja u jgħadu pulizija ma' Jieru. Superstizzjonijiet, Ma għalix ħadna Ġermani, Spanjoli, minn kollox. Saret mieni. Xtejlek. Għaddu pjaċerni. Kont ċarf dak li bdejt ngħid jew bdejt niftijem. Kun mal-temp, tamen xi talba Li daħħalna l-art, Mux għan il-kolba għamna s-saxi nizajku. Għara bikolbu 5 darbi, daħna darba nisku. Waħda li Maltija u mara waħda. id-dajsa tagħha u toħroġ ġifieri bil-klem. Għandha l-Baħrejn barranej ukoll, waħda ma sax. Waħda Mara ta' dik x'isibha. Ta' ħeridi ta' min. Ġows. Kif għażilt il-John of Arc minn dan kollha, jew John of Arc għażilt liġi, fis-sens li Gilberti ovvjament. U ġani saqsi lis-sinjura ma nafx tiġri dejn xi mara ma sinjura. Il-mara ta' Giuseppe. Il-mara ta' Giuseppe, kif tkun fossok fil-Malart fil-Maltemp bihom barra? Ek ikun il-Maltemp, nibda ninkwieta għax il-Maltemp mhux sabiħu li tajt inti għal-ħares jiġri xi ħaġa barra, ta' meta darba kien da ma tnejn barra ngħid Abdul Maltemp imma ilu naqra imma titwerwer, tibża, tajt jew dak barranin jew ta' fuq il-baħar ħadulu l-lanċa, tibda ġib ħafna affarijiet ġarasek, imma daw xogħolhom mhux ta' daqshekk il-bot. Tifhem daw? Il-bot. Meta tmur il-lejl lampuki imma tkun il-bot. Immissa mhux daqshekk jaħdmu l-baħar. Issa l-ġurnata ħadmet taqbad il-mobile il-mobile attent kull sija. Qabel konna nġemplu u qabel xi jemmel sanejlu. Kien jagħmellek kien qabbad subarejna għajdek subarejna sejlaw ġejrek fuq. Bir-refuq ma konniex naħdmu għax. Meta qabad ir-refuq ħataqlaqha qabel u kienu jarqu n-nies qabel kienu jarqu n-nies imma millu dik arqet il-lanċa l-arqet għax ma nafx kellha imma biex tara llum il-ġurnata irid ikollok accident ġifieri taħbab ma xi ħadd mhux ħabba l-maltemp għax llum il-ġurnata it-temp taraħ kull sija. U jkollok l-internet, l-lum anke internet għandhom dal-bastimenti. Bl-internet kollox,
bil-VMS, bil-mod. Anke qabel kien il-telefonis, kif jgħadu r-raġel, qabel kien il-telefonis. Qabel sanna naqdu r-raġel ndawru għal-kamata. Imma U bil-reversa dik l-istess. U rajtik l-istess post, nasib u l-GPS. Veru jekk xekollok id-dawl kollu mbagħad tidħol fuq il-boċra se kellha l-boċra. Miskin ma kienx hemm Kull ta' fejli ma Miskin ma kienx hemm xi fuq il-pubblika Konna nibdew nagħmlu. Mela, għandna ċans. Le, xirrit nweġġiblu. jgħidu l-ħtasijat. Gilbert ħajamil intervent u bat għandna ċans għal l-aħħar intervent. U mbagħad kelma mingħand Janika u nħallu l-daw in-nies wara 3 sigħat l-Università. Għal-mistoqsija tiegħek għala żammejt mal-Joan of Arc hija sempliċi ħafna. L-idea ma kienx li nibqa' naħdem mal-Joan of Arc, kif qedlek ma kontx nafhom qabel. L-ewwel darba li iltqajt ma' Giuseppi u Giuseppi introduċini u mbagħad għamilt ftit sajdiet magħhom u tant ma kont naf xejn u tant kienet dinja ġdida għalija li qed tagħmel iktar sens jekk tal-inqas nipprova nifhem lanċa waħda u nifhimha sew milli naqbad ma' ħafna sajdiet differenti. Eventwalment għamilt sajdiet differenti ma' nies oħra, mhux bl-istess intensità u għamilthom kważi għal bżonn iktar milli. Però nerġa' ngħid, nitla kemm nitla fuq il-lanċa u nista' nibqa' nitla 20 sena oħra, żgur minix ħankun naf kollox, żgur. Alla dejjem hemm dan l-element li tiskopri u kif qal Giuseppe qabel, il-baħar dejjem qed itik xi ħaġa ġdida, kull darba li toħroġ ħadd jieħu xi ħaġa ġdida. Daqshekk sempliċi m'hemm xejn iktar romantiku dwarha di. Andre? Ejwa tgergirx ġuż. L-għolnet, grazzi, Gilbert, interessanti ħafna. Tittajet. Ritnajet. Forsi xaħal, inti jgħat li l-ek tamil di riċerka 7 snin. Aħna nejxu Marsa Xlok u naħorġu l-kelb jimxi darbtej kull-jum, u spiss immur li l-malu u l-ura, naraw ħafna mill-laneċ. U ħafna minn daw il-laneċ, ma nafx forsi perċessjoni tagħna biss, saru anka post fejn nis jiexu 24 sija kull-jum. Ma nafx għandekx itnej l-intom għandkom xie kummenti fuq hekk u jekk nix ħaġa li osservajt tinbidel f'Marsa Xlok, tifissens is-sajt qed jinbidel u anka l-popolazzjoni ta' Marsa Xlok qed tinbidel. Le, il-barranin, il-ħaddiema barranin li jiġu Malta, essenzjalment ikollhom viża xejdu l-aton. Transit visa. Li dawn. Transit sa' kemm jiġu. Sa' kemm jiġu. Ikunu mbarkuti fuq il-bastiment. Ma jistgħux jinżlu l-art. Sew qed ngħid mhux suppost jinżlu l-art. Jiġifieri dik waħda jew dik hija raġuni prinċipali għalhekk. Ikun hemm interaction mal-art u tarawhom intom. Imma ir-rabta mal-lanċa dik hija. Daw il-laneċ imbidlu tul dal-aħħar snin appuntu biex in-nies kun jistgħu jgħixu fihom jew dejjem forsi l-laneċ kienu kbar biżejjed biex naf li hawn joħroġ għas-sajt tal-ġixtiljiet li. Tranġaw. Tranġaw biex fejn jkunu jgħodu anke għandhom ġal-garaġġ. Għandhom fejn ħaslu ġifieri toilet ma ħallewx għamlu ġal-lanċaw. U għandhom ġal-lanċaw wkoll, imma għandhom hemm fuq għandhom ix-xawer u għandhom kollu ġifieri biex mhux suppost bil-liġi mhux suppost. Suppost ma jinsux minn ġal-lanċa. Dawn jisu ma mhux annimali. Li jinżlu l-art biex imorru jitolbu il-moskeja. Hemmhekk jaslu saraħa ġdid biex imorru jitolbu l-moskeja l-ġimgħa. Ma joqgħodux, jkunu jridu jmorru hemm. Hekk biss jinżlu l-art.
Grazzi.